Brandon Luke Mejla ta' 36 sena minn Ħażabbar ġie kundannat 4 snin ħabs wara li ammetta li ħalef ġurament fals quddiem maġistrat. Mejla ġie mixli li ta' xhieda falsa quddiem dak iż-żmien il-Maġistrat Neville Camilleri nhar l-ewwel ta' Diċembru tal-2015 f'kawża li kienet infetħet mill-Pulizija kontra Freddy Delia. Mejla ammetta l-akkuża miġuba kontriħu talab skuża bil-prosekuzzjoni u d-difiża qablu li jsir rapport dwar l-akkużat qabel tingħata s-sentenza. Ir-rapport qal kif l-akkużat wettaq ir-reat minħabba li kienet jinkwieta għal familtu filwaqt li r-rapport irrimarka il-vizzju ta' droga tal-imputat. L-istess rapport issuġġerixxa li Mejla għandu jintbagħat il-ħabs minħabba l-ħajja instabbli tiegħu b'abbuż ta' droga u ħajja kriminali fost l-oħrajn. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadillija qiset ir-reati passati tal-imputat marbuta ma' droga, serq u sewqan perikolus. Minkejja li r-raġel ingħata diversi sentenzi komunitarji fil-passat, instema kif ma rriformax ruħu u minflok intbagħat il-ħabs fuq każ relatat ma' traffikar ta' droga. Adrian Buttigieg ta' 41 sena residenti Ħażabbar inżamm arrestat wara li kien mixli li weġġa' gravi lil ġara tiegħu u lil bintu ta' sentejn fid-dar tiegħu. Buttigieg ġie akkużat ukoll li weġġa' ħafif lill-omm it-tifla u li għamel ħsara lil karozza tal-vittma. Il-prosekuzzjoni qalet kif fil-11 ta' April l-akkużat mal-lassa tal-Pulizija fejn ir-rapport tal-ġlieda u wara baqa' sejjer mal-Pulizija fix-xena tal-inċident. Id-difiża kontestat il-validità tal-arrest bil-qorti tinnota li dan kien validu kif il-Pulizija proċedew b'kawtela fl-arrest tal-imputat. 3 irġiel mill-Eritrea li għandhom 22, 23 u 24 sena li ppruvaw isifru lejn l-Italja b'passaporti foloz weħlu 6 xhur priġunerija u ma ġew arrestati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fil-11 ta' April meta kienu ħajaqbdu titjira lejn Bologna. L-irġiel wieġbu ħatja l-akkużi miġuba kontrihom fosthom li għamlu dikjarazzjoni falsa lill-Awtorità tal-Immigrazzjoni.